Fix-xhur li ġejjin sa tinħareġ sejħa pubblika internazzjonali biex fil-Malta Film Studios tinbena l-infrastruttura l-ewwel soundstage f'Malta. Sabiex World Class Film Studios Malta tattira aktar xogħol lejn pajjiżna. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici waqt li tnejn filgħodu l-Parlament iddiskuta l-estimi finanzjarji tal-Ministeru tiegħu li taħtu taqa' l-Kultura. Il-Ministru Bonnici qal ukoll li qed jitħejjew it-tenders biex fix-xhur li ġejjin l-Arts and Culture Hub fil-Marsa ikun jista' jibda jinbena. Semma wkoll il-Gvern sa jvara proġett pilota biex mal-privat jinsabu spazji kreattivi ġodda l-artisti. Stqar li din il-ġimgħa il-Gvern sa jvara skema biex jissussidja l-interessi fuq self mill-banek meħud mill-laqdiet tal-festi. Qalli fil-waqt li ħadd ieħor jipperikola l-festi Maltin, il-Gvern sa jagħmilhom parti mill-Kostituzzjoni. Elenka proġetti ta' restawru investiment minn Heritage Malta. Semma li għaddej ġmielu x-xogħol Villa Guardamangia u l-pjan ta' restawr tal-Palazz tal-Inkwiżitur u interventi fil-katakombi ta' San Pawl. Fl-2026 għalli sa jitlestew aktar fortifikazzjonijiet fil-Kottonera u l-Belt Valletta u għas-sena d-dieħla semma rinnovar fil-Librerija Pubblika Ċentrali u l-Biblioteka Nazzjonali. Il-Ministru Bonnici qalli sa tissaħħaħ l-infrastruttura tal-IT fl-Arkivji Nazzjonali ta' Malta u b'referenza ċ-Ċentru tal-Ilsien Malti semma servizzi u taħriġ biex jiżdied l-użu tal-Malti miktub. Dwar ix-xandir nazzjonali, il-Ministru Bonnici qalli sa jkompli t-tisħiħ f'Radju Malta u fl-istudios, inkluż f'dak li qal sa jkun l-akbar studio televiżiv f'Malta. Semma wkoll l-ispazju kreattiv sa jospita aktar minn 550 attività u qal li l-Majkas sa jkompli ospita artisti internazzjonali u Maltin. Min-naħa tagħha x-Shadow Minister għall-Kultura Julie Zara qalet li l-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista idik li l-kultura u l-attività ekonomika jimxu jitfit. Dwar il-Culture and Arts Hub fil-Marsa qalet li dan ilu mwiet mill-2016 u kollox għadu wieqaf. Qalet li l-Partit Nazzjonalista irid li s-suġġetti tal-arti ikunu rispettati daqs kull suġġett ieħor. Dwar dak li sejħet is-suppost mekkaniżmu amministrattiv biex jiġu indirizzati abbużi jew ħsarat illegali f'żoni arkeoloġiċi sensittivi, qalet li tittama li dan ma jsirx strument biex jiġi legalizzat jew ġustifikat it-twaqqih ta' bini u siti storiċi. Dwar il-budget qalet li ma fihx miżuri biex is-settur tal-wirt nazzjonali privat jikber u staqsiet meta sa jiġi modernizzat il-Mużew tal-Istorja Naturali fl-Imdina u meta sa jitlesta dak fawdex. Dwar il-Biennale ix-Shadow Minister qalet li l-Gvern dawru fi proġett ta' vanità u staqsiet għalfejn dan jaqa' taħt il-kappa ta' Heritage Malta u mhux fidejn il-Majkas jew spazju kreattiv. U b'referenza għall-industrija tal-films, ix-Shadow Minister Zara wrid tħassib għal kif il-cash rebate qed jitħaddem u jitmexxa.